Prim Ministru li kellu l-wiċċ jgħid li dan l-abbozz huwa gimmick ta' qabel l-elezzjoni. Ħaġa jikkonferma li hu moħħu biss l-elezzjoni. Li huwa kull ma jagħmel l-elezzjoni, maħna mhux hekk. Aħna mhux kull ma nagħmlu għall-elezzjoni, kull ma nagħmlu għall-ġid tal-poplu. Stennejna 6 xhur sakemm għamilna l-istudji tagħna u r-riċerka tagħna biex ħriġna bl-abbozz. Kellu ċans, jagħmilhom hu m'għamilix. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet tan-nies dwar l-abbozz ta' liġi li preżenta ġimgħa ilu fil-Parlament, abbozz ta' liġi li ħaddan fih 12 l-abbozz ieħor. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li huwa evidenti li dan l-abbozz kellu reazzjoni pożittiva minn kulħadd ħlief mill-Prim Ministru Robert Abela, abbozz li fih rakkomandazzjonijiet ta' kif nistgħu nagħmlu l-pajjiż aħjar. Bernard Grech kienet iwieġeb hekk l-għada tad-dikjarazzjoni stramba li għamel il-Prim Ministru li kellu l-wiċċ jgħid li dan l-abbozz huwa gimmick ta' qabel l-elezzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li b'dak id-diskors Robert Abela konferma li kull ma jagħmel huwa għall-elezzjoni u minn naħa l-oħra ikkonferma li dak li jagħmel il-Partit Nazzjonalista huwa biss għall-ġid tal-poplu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif meta ħareġ l-abbozz, il-Prim Ministru l-ewwel qal li qed jaħdem fuq abbozz ieħor, imbagħad il-Ministru Edward Zammit Lewis qalilna li jista' jaqbel miegħu u issa qed jgħidu li huwa gimmick. Meta kompla jispjega aktar, Bernard Grech qal li dan l-abbozz jagħmel sens għax l-ewwel ma jagħmel jiżbor l-imġiba ħażina tal-politiċi biex jiddefendi lilek. Robert Abela irid li jiddefendi lil sħabu u mbagħad jagħmel gwerra man-negozjanti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li tal-Partit Laburista saru l-antitezi ta' dak li kien Joseph Muscat għaliex qed jattakkaw lin-nies tan-negozju. Għaliex m'għandhomx idejat iktar minn fejn jistgħu jġibu l-flus. Għax m'għandhomx iktar idejat minn fejn se jkunu qegħdin iġibu anki industriji ġodda u pilastri ġodda tal-ekonomija. M'għandhomx idejat ta' kif jistgħu joħolqu l-ġid. U allura ħajduru fuqkom biex intkom tkunu tistgħu tagħmlu tajjeb għal-ħela, is-serq u l-flus li qed jagħtu lil sħabhom lil xulxin u lil dawk tal-qalba. Din hija r-realtà. Bernard Grech staqsa kieku għandek xi ħadd li qed juża flusek u jarmihom tibqa' tafdaħ u kompla b'appell b'saħħtu lill-poplu Malti u Awċi. Jien qed ngħidlek aħsibha. Jien qed ngħidlek din id-darba kkonsidra. Jien qed ngħidlek sib lil xi ħadd. Sib lilna, sib il-Partit Nazzjonalista, sib lili. Illi b'moċċar qed ngħidlek jien il-flus tħallas int, tħallas 10 euro u tħallas 10,000 dawk il-flus għalija importanti għax nifhem dik l-10 euro għalik kemm tfisser, hawn min ma jifhmekx. Hawn min geddumu kien dejjem fix-xejr. Hawn min xta' prinċep. Ma jien nista' nifhem kemm huwa diffiċli biex taqla l-flus kemm tista' tbagħti u iva nista' nifhem li dak il-flus titħallas iva għandi obbligu li nonfoqhomlok bl-aħjar mod possibbli għal ġid tiegħek u ta' wliedek. Kien Kutajjar, Net News.